Meta intervistat mill-ġurnalista ta' ONE News Nicole Buttigieg, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ma riedx jippubblika l-lista ta' dawk li nsabu fl-iskema sigrieta taċ-ċedoli li qed tiffinanzja id-dejn ta' miljuni li għandu il-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ftaħar li hemm iżjed minn 500 persuna li taw il-miljuni lill-Partit f'tal-pjetà. Mistoqsi minn ONE News minn hemm fil-lista taċ-ċedoli, Delia illi tant jippriedka dwar it-trasparenza inħeba wara subajh. Riċentament smajt lil Robert Arrigo, il-Viċi Kap, u qal li hemm aktar minn 500 persuna li flimkien tawkom il-miljuni. Peress li inti tippriedka ħafna fuq trasparenza. Lest li llum wara nispiċċaw din l-intervista tippubblika l-lista l-ismijiet tal-persuni li xtraw dawn iċ-ċedoli u tawkom il-miljuni? Irrispettivament minn jekk kienx lest jew le, huwa illegali li jiena nagħmel hekk għax inkun qed immur kontra. L-iskema ċedoli kienet bdiet taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil, b'Delia ikompli intensifika f'din l-iskema sigreta kif anke saħansitra neħħa l-massimu ta' 10,000 euro fi flus illi jistgħu jingħataw f'ċedoli. Mafus u skomdu nsaqsuh fuq it-trasparenza fil-partit li jmexxi, Delia għalinna li ma jistax jippubblika l-lista ta' min qed jagħti il-miljuni għall-Partit Nazzjonalista. U forsi la darba nifhmek li mhux se tippubblika din il-lista. Le ma nistax, mhux minix. Meta mbagħad ħabat jiddejjaq insaqsuh fuq iċ-ċedoli, Delia rid ibenġilha. Imma mhux dak l-importanti. Dwar il-laqgħa tiegħu ma' Jorgen Fenek fikla illi għalija talab lil dak li llum huwa suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja jekk jistax imur bix-xorts lil Delia staqsejnieh. Dr. Delia, meta ltqajt ma' Jorgen Fenek tista' tgħin id-data? Le ma nistax intik id-data. Ma kienx importanti għax kienet waħda minn sensiela. Delia kien negattiv fuq il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro fejn saħa illi it-tajjeb illi hemm mertu tiegħu. Hekk għamlu wkoll meta kellimnieh fuq kif il-Kummissjoni Venezja laqat prattikament ir-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Gvern Malti favur ir-riformi fil-ġudikatura, it-tisħiħ tas-saltna tad-dritt u l-governanza tajba. Iżda mbagħad lil Delia kellimnieh fuq il-bojkott li qed jagħmel għall-iskrutinju parlamentari ta' nhar it-tnejn li ġej fuq il-kandidat riferut tal-ogħla kariga fil-Korp tal-Pulizija. Hawnhekk Delia reġa' kien skorrett meta semma l-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li hija magħmula minn 5 membri, 2 membri nominati mill-Gvern u 2 membri oħra mill-Oppożizzjoni, u ċ-Chairman tal-Kummissjoni Louis Naudi illi nħatar bi qbil bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Għax meta tot, jekk minn 5 għandek 2 u l-Gvern għandu 3, mela għandek tal-Gvern. Ġifri għamlu għażla ħażina x'għażlu l-Anġelo Gafa. Assolutament m'hemmx hekk. Quddiem kritika kbira li qed jaffaċċja anke mill-midja indipendenti li jagħmel bħat-tfal meta mhux se jidħol għal grilling fejn bl-akbar mod liberu isaqsi l-mistoqsijiet illi jidhirlu, Delia qal li ma jridx ikun pastur. Ana ma nġi nħammur hemm sempliċement biex inkun isni pastur għażlu l-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.